Dina għandha effett eżistijaj, effett spirituali. U dan huwa l-mertu, il-ħlas li Alla jagħtu li huwa ta' żewġ tipi. Waħda minnhom hija l-grazzja, dan kollu t-talb, sawn, karità, persekuzzjoni, dibatija li toffri taqlanna l-grazzja mingħand Alla u iżidilna il-glorja fl-eternità. Din hija xi ħaġa li ma tantx nisimgħu dwarha. Mhux kull min imur il-ġenna igawdi l-Alla bl-istess mod. Mhux kull min imur il-ġenna igawdi l-Alla bl-istess mod. Jiddependi minna kemm aħna nkunu verament anke fil-ħajja ta' dil-art tiddependi l-glorja tagħna fis-sema. Ikbar midbatija tagħna fuq dil-art pereżempju, ikbar ħatkun il-glorja tagħna fis-sema. Naraw anke fl-esperjenzi ta' għaddisin mistiċi fih dan il-Knisja li l-mulej rrivelalhom u rihom din il-verità li dawk li iktar batew qed igawdu l-Alla b'mod tant kbir. Il-kol ħankunu kuntenti fil-ġenna. Però ħantikom dal-eżempju komuni illi jingħata anke b'mod klassiku. Jekk għandek tazza tal-grokk u tkun mimlija, tkun mimlija. Jekk għandek tazza tal-birra, tkun mimlija. Jekk għandek pinta xi ħaġa mimlija, kull tazza hija mimlija, imma mhux kull tazza tisa l-istess. U hawnhekk qed istijaj, kemm se nisew se jiddependi ftit minna. Iktar ma aħna niftħu qalbna hawnhekk, iktar aħna in-naħa l-oħra il-ħajja vera tagħna f'Alla se tkun mimlija bih. U dina kieku kellna nemmnuha u nifhmuha, jiena naħseb illi l-ħajja tagħna titbiddel ħafna għax meta tirrealizza li dak li titlef hawn tliftu għal dejjem fil-ġenna. U dak li takkwista hawn, akkwistajtu għal dejjem fil-ġenna, allura tara li minn hawnhekk ma titlef xejn u d-direzzjoni ta' ħajtek tuħodha ħafna differenti. Mela l-mertu jina naqalaw grazzja mingħand Alla u anka iżidilna l-glorja tagħna fil-ġenna. Ħafna drabi l-idea tal-merti ma diex tiġi pritkata sfortunatament b'reazzjoni, però reazzjoni żbaljata, għal ċerti movimenti u ċertu talim li nferex anka fil-firdiet protestanti li kien hemm fil-Knisja. Kien hemm żmien meta li din l-idea tal-mertu fil-Knisja Kattolika tant kienet enfasizzata illi ħafna bdew jaħsbu allura li hija bil-qawwa tagħhom li ħajsalvaw kemm jakkwistaw merti huma. Il-verità mhijiex hekk, aħna nsalvaw biss bil-grazzja ta' Ġesu. Imma proprju l-grazzja ta' Ġesu li hija miftuħa wkoll għal kollaborazzjoni tagħna mal-grazzja t'Alla. Jiġifieri Ġesu salvana bil-grazzja tiegħu, imma jrid li aħna nikkoperaw mal-grazzja tiegħu. Issa kellna żmien meta konna nenfasizzaw ħafna il-kooperazzjoni tagħna. U mhux tant il-grazzja. Illum nenfasizzaw ħafna l-grazzja, u għandu jkun, però xi drabi ma nenfasizzawx biżejjed il-kooperazzjoni tagħna u lill-kooperazzjoni tagħna Alla jagħtiha l-ħlas tagħha. It-talim sħiħ awtentiku tal-Knisja huwa dan. Kollox hu grazzja mingħand Alla kif jgħidilna San Pawl, bi grazzja intom salvi fl-ittra tiegħu l-Efesin, imma jeħtieġ il-kollaborazzjoni tagħna u lill-kollaborazzjoni tagħna Alla jagħtiha l-ħlas tagħha. Dak huwa il-mertu. Imbagħad jgħidilna San Alfons Marija, San Albigi Marija de Montfort, illi it-tieni aspett tal-imejjel tajba tagħna huwa dak li fit-teoloġija klassika tal-grazzja jissejjaħ il-valur impetratorju, kelma tqila xi tfisser. Dan huwa l-imejjel tajjeb tagħna. Nerġa' nirripeti l-imejjel tajjeb huwa t-talb, l-apostolati, is-sawm, is-sagrifiċċji, il-penitenzi, il-batija, karità, eċċetera. Dawn l-imejjel tajba tagħna meta aħna naqsuhom mill-lat min-naħa ta' tpattija għal-pina ta' żmien ta' dnub. Xi tfisser il-pina ta' żmien ta' dnub? Jiġifieri meta aħna id-dnub nagħmlu id-dnub jinħafer. Però l-konsegwenzi ta' dnub tagħna ma jinħafrux. Il-konsegwenzi ta' dnub tagħna rridu nelbuhom bil-penitenza tagħna, billi aħna nbidlu l-istil tal-ħajja tagħna, billi aħna mpattu għalihom. Ġifieri l-eżempju klassiku dejjem x'inhuwa? Meta inti weġġajt ikollok girfa, il-girfa tfiq imma t-teba tibqa'. Jiġifieri l-maħfra l-mulejja tiegħha imma l-konsegwenza ta' dnub aħna rridu naħdmu fuq nfusna, id-dnub Alla jaħfru fil-qrar. Imma l-konsegwenza tiegħu irridu naħdmu aħna liha biex tirranġa ruha.
Jiena jekk tilt il-mulej ħafirli. Imma il-konsegwenzi rrid naffronthom, il-konsegwenzi rrid naħdem fuqhom. Jekk jiena sraqt il-mulej jaħfirli. Imma l-konsegwenzi rrid naffronthom, irrid inrott lura, irrid tnejn il-persuni li għamilthom ħsara. Jekk jiena qed kelma weġġajt lil dak li jkun, errejt il-mudnub tiegħi maħfur. Imma l-konsegwenza fuq il-persuna l-oħra u fuqi għax id-dnub mhux biss iweġġel ħadd ieħor, id-dnub ħassarlek ruħek. Il-qrar itik il-maħfra. Imma mbagħad iridu nkomplu naħdmu fuq nafusna biex aħna nerġgħu nibnu lil nafusna mill-ġdid. Dik il-penitenza. Il-penitenza li għatina s-saċerdot, anka fil-qrar, dik li hija illi id-dnub maħfur, imma issa inti ruħek trid terġa' torjenta it-tiegħek direzzjoni tajba. Mhux id-dnub maħfur u inti tibqa' miexi kif kont miexi qabel. Meta s-saċerdot jgħidilna biex nitolbu biex it-talb jgħinna nerġgħu nieħdu triq tajba. Meta jgħidilna biex inroddu dak li sraqtna, proprju biex aħna nkunu din ngħixu fil-virtù tal-ġustizzja. Allura huwa importanti ħafna sisti li aħna rridu nifhmu. Issa dak li aħna ma nagħmluhx fuq dell-art, dak li hu l-purgatorju. Fejn il-purgatorju l-mulej jkompli isaffina minn din l-orjentament ħanejtlu hekk ħażin tar-ruħ tagħna b'effett tad-dnub. Issa, mela. Nerġu naqdu ftit flimkien. Montfort jgħidilna li talim ta' Knisja fuq kollox mhux il-lemejjel tagħna għandhom il-valur tal-mertu u l-valur impetratorju. Issa Montfort jinsisti li il-valur tal-mertu ma nistawx nadduh lill-oħrajn. Dak huwa għalina bejna u bejn Alla. Montfort jgħid imma l-valur ieħor, dak li hu tpattija nuqqasijiet tagħna, aħna nistgħu noffruh għall-oħrajn. Għalhekk pereżempju aħna noffru it-talb tagħna għall-erwieħ tal-purgatorju. Noffru is-sagrifiċċji tagħna bit-tpattija anke nuqqasijiet tal-oħrajn, l-idea tar-riparazzjoni. Issa Montfort jgħid, meta aħna nagħmlu l-konsegrazzjoni tagħna lil Madonna, l-aspett tal-mertu aħna natuh lil Marija biex hija tikkonserva ħalina, hija tkabbru, hija ssebħu. Daw ma jistgħux jiġu mogħtija l-oħrajn. Marija toħdilna ħsieb il-merti tagħna. U jgħid li l-valur ieħor hekk dak ta' tpattija nuqqasijiet tagħna nofruh lil Marija u hija tkun tista' biex ngħidu hekk tqassamhom lil min trid u kif trid għall-akbar glorja ta' Alla u għall-ġid taħutna il-bnedmin. Mela eżistijaj fil-konsegrazzjoni tal-Marija, hekk l-azzjonijiet tagħna nagħtuhom kollha kemm lilha u l-frott li joħroġ mill-azzjoni tagħna kemm il-ħlas li Alla jrid jagħtih il-mertu, kemm l-effett li dan għandu fuqna u fuq l-oħrajn, il-valur impetratorju, nafruh kompletament il-Marija biex l-ewwel wieħed tal-mertu hija tikkonservah is-sebħu tkabbru għalina u t-tieni wieħed l-effett li jħalli fuq l-oħrajn hija tkun tista' tapplikah taqsmu maħutna il-bnedmin l-oħra. Araw eżistijaj meta aħna nagħtu kollox il-Marija x'għatta mħabba anka Marija tagħmel u tmexxi magħna. Allura biex nagħlqu f'din il-konsagrazzjoni aħna nagħtu lil Ġesu dak kollu li nistgħu nagħtuh u nagħtuhulu bl-aħjar mod permezz ta' Marija. Aħna ma nistgħux aktar wara l-konsagrazzjoni niddisponu mill-valur tal-imejjel tajba tagħna kif u lil min irridu għax aħna nkunu tajna kollox il-Marija. Ovvjament daħna ma jfissirx li jekk id-dmir tiegħi ta' saċerdot li noffri l-qudies għal dik ir-ruħ ma nagħmilix, nofriha ġifi dak li l-ġenituri li joffru l-affarijiet il-talb tagħhom għall-uliedhom, eċċetera, dak huma d-dmirijiet tagħna. Imma l-bija dak kollu li aħna nagħmlu nħallu f'idej Marija tqassami fuq l-erwieħ kif joġob lilha. U Marija hija Om. Marija tkun Om li se tieħu ħsieb il dawk li huma l-iktar fil-bżonn. U biex nagħlaq, Montfort jgħallimna li aħna nikkonsagraw li nfusna l-Ġesu u lil Marija fl-imkien. Hija profonda di, għax Ġesu Marija maqudin daqshekk bejniethom, meta aħna nagħtu lil nfusna lil Marija fl-istess ħin qed nagħtu lil nfusna Kristu. Minħabba l-għaqda li teżisti bejniethom. Aħna nikkonsagraw lil nfusna l Marija għax Ġesu għażilha bħala l-mezz perfett
biex hu jingħaqad magħna u biex hi taqqat lilna miegħu. Ġesu ġie għandna permezz ta' Marija u aħna mmorru għandu permezz ta' Marija. Nikkonsagraw lil nafusna l Ġesu għaliex hu huwa l-għan aħħari tal-ħajja tagħna bħala s-Salvatur tagħna. Jekk nagħmlu dan, il-mulejja tina slim.